Qalbi ma dawk li qed isofru bl-isfidi ta' saħħa mentali f'dan iż-żmien ta' pandemija fosthom l-istudenti u ż-żgħażagħ, sfidi li qed jaffettwaw tassew il-kwalità ta' ħajjitna l-koll. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta mexxa delegazzjoni tal-partit f'laqgħa ma' tmexxija tal-Kunsill Studenti Universitarji. Illum iltqajna mal-istudenti li huma settur wieħed illi fil-fatt intlaqat ħażin il-pandemija u kif huma stess qalulna u anke kif qalilna studju riċenti il-pandemija qed tħalli ħafna aktar ansjetà fost iż-żgħażagħ fost l-istudenti. Bla dubju allura rridu naħdmu aktar ħalli l-ewwel ħaġa jkun hemm awareness imma jkun hemm edukazzjoni wkoll u jkun hemm insistenza illi ikollna il-persuni li jkunu verament jistgħu jgħinu f'dan il-qasam imma illi jkollna wkoll is-sistemi imma wkoll iridu nimbuttaw liż-żgħażagħ tagħna l-istudenti tagħna li verament għandhom dawn id-diffikultajiet biex ifittxu l-għajnuna. Bernard Grech qal li jinsab onorat li l-laqgħa saret fil-bini tal-Università stess li sejħilha l-bennina ta' tfassil taż-żgħażagħ tagħna. Kompla li fil-ħidma politika tiegħu u qed jinsisti li l-bniedem jgħix ħajja aħjar u biex dan ikun possibbli għandna naraw li kull wieħed u waħda minna ikunlu possibbli jgħix ħajja serena u tranquilla. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li m'għandux ikun xi tabu li persuna ikollha xi sfidi ta' saħħa mentali. Minflok u appella li kulħadd għandu jifhem kif kwalunkwe persuna tista' tgħaddi minn xi perjodu ta' diffikultà. Minnaħa l-oħra u qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem biex jara li dawk li jkollhom bżonn l-għajnuna isibuha verament. Imbagħad irid ikun hemm l-għajnuna, irid ikun hemm support system, ma jistax ikollna gvern li jalaq propju is-servizzi imma daw is-servizzi jridu jikbru u jridu jissetqu. Minnaħa tiegħu il-President tal-KSU Matthew Xwireb qal li hu importanti li l-politika tkun aktar qrib iż-żgħażagħ. Dan aktar u aktar meta l-istħarriġ li sar riċentament wera kif il-pandemija issarfet f'solitudni u żieda fil-persuni li waqgħu għall-vizzi. Kien għalhekk li hu appella biex dawn il-problemi jkunu indirizzati mill-awtoritajiet ċivili. Xogħolna bħala rappreżentant tal-istudenti huwa proprju li l-konċerni tagħhom inwassluhom anke fis-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa. U kif ukoll niggwidaw u nmexxu dawn l-istudenti lejn is-servizzi li hemm diġà bħalissa. Fil-waqt li nisqu li qatt m'hemm biżżejjed dejjem nistgħu ninvestu iżjed dejjem jista' jkollna iżjed servizzi u dak li naspiraw aħna għalih bħala KSU. Matul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Karl Guder kif ukoll Joe Grech u Frederick Aquilina, il-President u l-Uffiċjal għall-Politika Soċjali tal-MZPN rispettivament.